Ix-xhieda ta' Vince Muscat, magħruf bħala l-Koħħu, hija msaħħa mill-provi li nġibu waqt il-ġuri u l-allegazzjoni tad-difiża li l-Koħħu gideb hija waħda mfondata, anki xjenza ta' raġun lil Vince Muscat. Dan intqal fil-qorti fit-32 ġurnata tal-ġuri brabta mal-qtil ta' Defni Caruana Galizia u Karmel Kirkop, e kif il-prosekuzzjoni bdiet turi għal darba oħra ritratti tal-avukat Kirkop maqtul f'Birkirkara bl-avukat Anthony Vella saħaq li l-vittma baqgħu jisparawlu u ħlew fuq blu sħiħ. Il-prosekuzzjoni komplet tispjega li r-rapport tal-espert mediku legali Mario Scerri ukoll jikkonferma li t-tir ġew sparati minn xi ħadd minn pożizzjoni ta' bil-qiegħda għalhekk ma jreġix l-argument li l-qtil ġara mod ieħor. Kompla jgħid li dan huwa bniedem li ammetta l-involviment tiegħu fil-qtil u li anke b'mod ċar qal x'kien liebes l-avukat dakinhar. Huwa saħaq li l-pożizzjoni tal-qattiela anke kif konfermata mill-istudji forensiċi kienet eżatt kif qal Muscat fix-xhieda tiegħu. Intant il-prosekuzzjoni qalet lill-ġurati li l-evidenza tappoġġja b'mod b'saħħtu l-verżjoni tal-ġrajiet illi xed Vince Muscat. L-avukat Vella qalaq billi spjega li l-investigaturi xhieda u Vince Muscat taw deskrizzjoni simili ta' dak illi ġara kmieni filgħodu dakinhar tal-qtil ta' Kirkop. Il-prosekutur Vella mbagħad kellem lill-ġurati dwar il-każ tal-qtil ta' Defni Caruana Galizia u sostna li l-verżjoni ta' Melvin Tewma taqbel perfettament ma' ta' Vince Muscat u dan isaħħaħ l-integrità tal-Koħħu bħala xut ewlieni. Hawn l-avukat Vella qal ukoll li dak li qal Muscat jikkolabora ma' dak kollu li xedu l-esperti fir-rapport tagħhom u mill-investigazzjoni tal-pulizija. Eżempju ta' dan huwa l-loqma tas-sigarett misjub f'wieħed mill-postijiet fejn kienet qed issir lassa ħdejn id-dar ta' Defni Caruana Galizia fil-bidnija. Dan is-sigarett kellu traċċi ta' DNA li kienu jappartienu għal Alfred De Giorgio. Biex ikompli jikkonvinċi l-ġurija li l-Koħħu huwa xut affidabbli, Anthony Vella spjega dwar kif id-dejta tikkonferma d-dettalji fix-xhieda tal-Koħħu. Il-ġurati ġew morja wkoll il-moviment tal-mobile li bat l-SMS fatali.